Il-pjazza tar-Raħaltana ta' kull filgħaxija jiltaqgħu tliet irġiel twajba imdaħħla fiż-żmien jintefgħu fuq l-aħħar tarġa tat-suntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejla jimxu xulxin. Giuseppi jgħidilhom l-istorja ta' meta kien baħri ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien sa jsib il-qiegħ. Nirringrazzja lil Mulej illi sissatni għaddej kieku tafu kemm battejtu minn xi xaddej. Carmenu jgħidilhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva 4 tfal minn taħt id-debri. Ħajtulu il-bell u fuq sidru waħlulu midalja joħroġa mill-but jorilhom għax għajruh giddien. Nirringrazzja lil Mulej illi sissatni għaddej kieku tafu kemm badejtu minn xi xaddej. Pawlinu jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola kien intefa' fil-forn jgħin lil missieru qalb il-ħmira u t-tqiegħ u llum biex jieħu r-relief għax ma jafx jiffirma ikollu jmur għand il-kappillan u jħarbixlu salib. Nirringrazzja lil Mulej illi sissatni għaddej kieku tafu kemm battejt u minn xi xaddej. Miftit żmien law innutajt li xjuħ m'għadhomx iżjed jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa tat-suntir. Fettilli sibt lill-kappillan u staqsejtu x'sar minnhom. U bħarsa ta' niket dar fuqi u qalli dal-kliem. Giuseppi, Pawlinu, Carmenu m'għadhomx jiltaqgħu bħal dari fuq l-aħħar tarġa tat-suntir għaliex illum jinsabu fejdar li ħabbew sewwa u minn hemm fuq nisma'hom it-tlieta jgħidu l-xulxin. Nirringrazzja lil Mulej illi issa qiegħed bdejn qed ingawdi frotti tbatija li batejt. Nirringrazzja lil Mulej illi issa qiegħed bdejn qed ingawdi frotti tbatija li batejt.